River of Love, ħalaxa jew ħaltarxin jew Santa Lucia, għax letteralment bejda u tliet punti aħna qegħdin hawnhekk illum. Nilqawkom illejla għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Ħankompli nitkellem u wis probably dan ħajkun l-aħħar wieħed li ħanitkellem fuq il-messaġġ ta' li ħana spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Ejja nitolbu flimkien u nilqaw il-kelma tal-mulej f'qalbna, nitolbu ħalli qalbna tkun miftuħa għal-kelma tal-mulej. Missi Qaddis nitolbuk biex inti tkellimna, halleluja, mill-kelma qaddisa tiegħek, Spiritu Santu, tkellem inti. Għatina revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek, natuk glorja mulej Ġesu, natuk tifħir u għala qaddis. Grazzi li inti tkompli taħdem magħna, ġewwa fina, ġewwa qalbna, ġewwa moħħna, u tkompli tallimna u titrasformana biex inkunu dejjem iktar nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu permezz tal-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-kelma eterna ħajja tiegħek taħdem fina. F'isem Ġesu Kristu. Amen, amen, amen. Okay, morru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Din hija skrittura li issa tant asarnija u tant rajnija inħeġġixkom eżaħwa biex intom titalmuha sewwa din iskrittura. Din iskrittura tgħinkom ħafna biex tibbalanċjaw u kif bl-Ingliż divide the word correctly. Kif taqsam il-kelma b'mod sewwa iktar san, iktar healthy u iktar korrett. Halleluja, int fejn int tista' tgħidin warajja, jiena spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Għal dawk li minnkom ma rajtux it-talim qabel din il-lezzjoni tal-lum, inħeġġiġkom biex intom tmorru fuq l-istess YouTube channel tagħna, River of Love Livestream Channel, jew nkella fuq il-Facebook, River of Love Christian Fellowship Malta and International. U taraw il-messaġġi kollha ta' qabel. Hemm 19 waħda. Letteralment huwa kors ta' degree, jekk tagħmilhom kollha. Kors ta' degree ġifieri fuq studju intensiv fuq l-ispiritu minnu kif jopera, ir-ruħ li miju kif topera u l-ġisem u l-lum ħanispiċċaw bija. Ħanitkellem daqsxejn iktar fuq il-ġisem illum, però huwa l-aħħar mitlieta li ħallejna nitkellmu fuq, imma wkoll ħanipprova naqqad kollox bla Alla flimkien. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23, din hija skrittura li bl-aktar mod ċar Alla jorina permezz tal-kittib Pawlu u l-Ispiritu Santu li aħna tlieta f'ħaġa waħda, jew tlieta f'persuna waħda. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox. U l-messaġġ tal-lum tiegħi huwa Alla jinteressah fik f'kollox, jew kellha Alla jinteressak fik komplet, kollok kemm int. Alla taslim iqaddiskom f'kollox. Jiġifieri għal dawk li ma smajtux, ħanirrepet forsi xi affarijiet, għal dawk li ma smajtux qabel il-lezzjoni. Alla iqadsek ġifi jagħmlek tiegħu jisseparak għalih jkun kompletament maqtuħ għalih f'kollox. Fl-erja tal-ispirtu, tar-ruħ u tal-ġisem. Mela tkunu imqazza dedikati kompletament maqtuħ għalih, Alla dan jagħmlu f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittifsa. Jiġifieri ma tkunu perfetti, meta ngħidu perfetti ġifieri mhux bħalma Alla huwa perfetti, ġifieri nkunu matura, nkunu mwettqa, nkunu healthy, nkunu sewwa, sew fil-erja tal-ispirtu, fil-erja tar-ruħ u fil-erja tal-ġisem. Min int? Spiritu. X'għandek jew x'tippossjedi? Ruħ. Fejn toqgħod huwa l-ġisem. Ġismek huwa l-indirizz fejn toqgħod. Ir-ruħ tiegħek huwa s-suke minna noħorġu dik il-kelma psikoloġija, sewwa l-istudju tal-behavior tal-bniedem, is-suke u l-ispirtu, in-numa. Halleluja. Mela, din l-iskrittura tonja bl-aktar biċ-ċar li Alla interessah fl-ispirtu fir-ruħ fil-ġisem tagħna, aħna tlieta f'persuna waħda, u sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Meta jiena u inti nidru quddiem Kristu Ġesu, permezz number 1 ta' dak li Ġesu għamel għalija fuq is-salib u jiena aċċettajtu f'ħajti, permezz tal-kelma talla li qed taħdem fija kontinwament iġġeddidni titrasformani u timmaturani, u skont
permezz tal-grazzja tal-Alla taħdem fija biex jien il-ġisem tiegħi jkun kompletament inqaddes u warrab għal Alla. Jiġifieri jiena għandi il-potenzjal li nider quddiem Alla letteralment perfett. Infatti, dik hija r-rieda tal-mulej. U biex inti ma taqtax qalbek, Alla jagħmel dan. Ovvjament, Alla jrid jagħmlu ma' kulħadd, imma inti tikkoopera. Sewwa, bis-saħħa tal-Alla jsir imma inti tikkoopera. Mela, ħamorru issa fil-ktieb tal-Lut kapitlu 4, Lut, il-ktieb ta' Hebrews, kapitlu 4 vers 12. Issa ovvjament għal kull suġġett fejn jidħol l-ispirtu, fejn jidħol ir-ruħ u fejn hemm il-ġisem, il-lezzjoni ta' qabel tħallna aktar fid-dettall. Vers 12, il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn żewġ ixfar. Hija tinfet sa tifret, tinfet u tifret. Minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu. Importanti mela tfisser mela r-ruħ u l-ispirtu mhumiex l-istess ħaġa. Mhumiex l-istess ħaġa. Ir-ruħ u l-ispirtu ara x'tinfred iktar. U il-ġogi u l-mudullun u tarib il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Sew f'din l-iskrittura u f'dew ta' qabel qed torina għal darb'oħra 3 f'wieħed. U l-kelma tal-Alla sew din l-iskrittura u sew ta' qabel u ħanaraw oħrajn illum naraw kif il-kelma tal-Alla taffettwana fil-kleterjas. Taffettwana fil-ispirtu, taffettwana fil-ruħ u taffettwana fil-ġisem. Issa, nixtieq għandi l-ħin u nerġa' nibda mill-bidu imma m'għandix dak il-ħin. Fl-ispirtu ħarsu lejja sewwa intom li qed taraw fuq il-Facebook jew YouTube jew televiżjoni. Fl-ispirtu meta titwieled minn ġdid, morru hemmhekk ħanorikom malajr qabel ma norikom demonstration. Morru fit-tieni Korintin kapitlu 5 malajr, naf li ġut minnkom tafuhom bl-ammentu di, u infatti għandkom tunu tafuhom bl-amment daw l-affarijiet. Għandkom timmemorizzawhom daw. Tieni Korintin kapitlu 5, vers 17. Ovvjament dan huwa messaġġ għal min jemmen il-kelma u għal min huwa mwieled mill-ġdid u għal min huwa ta' Kristu jew fi Kristu. Glorja lilek Missi Qaddis. Vers 17. Meta wieħed jew waħda jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Isir ħolqien ġdid. Min barra tibqa' didher l-istess. Għalkemm llum ħanaraw skritturi fejn anke minn barra issir minn bidla. Issir minn bidla. Tara differenza. Però minix ħanitweled minn ġdid u f'daqqa waħda taħseb li għaddej Schwarzenegger għara xorta ħadd tarafni bħala Gordon Jumanji. U għalkemm nirringrazzja Alla Schwarzenegger nippreferi nkun jien. Alleluja. U allura meta inti titweled minn ġdid ikun hemm bidla. U l-kelma tal-Alla l-Ispiritu Santu jaffettwak f'kull erja, imma huwa fir-realm spiritwali biss li inti issir totalment, kompletament ġdid. Brand new. Infatti, kreazzjoni ġdida. Kreazzjoni li qatt ma kant eżistit oħra qabel bħala. Ġifieri meta titweled minn ġdid, Alla mhux raqqek, jew sewwik, jew fejqek, jew ikkurak. Alla għamlek fl-ispirtu kompletament ġdid. Ġdid. Fiġbija eżatt u bl-istess DNA eżatta divina tiegħu. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu jsir ħolqien ġdid. Qadim għadda u daħal il-ġdid. U kollox li ġej, kollox issa ġej minn Alla. Mela issa dak li nbidel u sar ġdid issa ġej minn Alla. Halleluja, li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu tagħna l-Ministeru tal-ħbiberija ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin Alla. Mela, morru fl-ewwel Korintin kapitlu 6. Kapitlu 6, vers 17, din hija waħda mill-iktar skritturi li tant fiha revelazzjoni. Mela hawnhekk qed nitkellmu llum peress li ħanaqqat il-messaġġ u ħanamlu terminu, hopefully naħseb ikun l-aħħar messaġġ illum fuq dan is-suġġett biss din it-tema. U wara xi tajt l-iskrittura. Fir-realm spiritwali. Ma tafux vers 16.
li min jenaqat ma, 1 Corinthians 6:17. Min jenaqat mal-mulej u spiritu wieħed jew ruħ waħda miegħu. Hawnhekk fl-għaqda Biblika Maltija hawnhekk mhix qiegħda 100% korretta. Għax il-kelma fil-Grik hija l-kelma numa, mhux tsukke. Imma xi kultant peress li hemm bosta kittieba li xi kultant qed jgħidu ruħ meta tirreferu għall-ispirtu, imma biex inkunu retti, hemmhekk bl-Ingliż jgħidlek whoever is joined unto the Lord is one spirit. Meta tingħaqad ma' Kristu, inti ħaġa waħda ma' Kristu fl-ispirtu. Issa, bħalma r-ruħ u l-ispirtu ma ħaġa waħda imma tista' tinfidhom, tifridhom u tiddistinguihom, hekk aħna għalkemm jien ħaġa waħda ma' Kristu, imma inti ma tistax iżaqqa waħda dobda dadorani għax jien issa ħaġa waħda ma' Kristu. Sewwa xorta bqajt Gordon, xorta kull wieħed minnkom bqajtu l-istess individwu, imma l-ispirtu tiegħek issa sar parti minn Kristu. Din hija l-kelma qadisa tal-mulej. Hija bombastika because it's too good to be true, but the thing is it is true. Hallelujah. Għax he that is joined unto the Lord, min jingħaqad ma' Kristu, huwa ħaġa spiritu wieħed, innotaw mhux ruħ waħda jew ġisem wieħed, jew ġisem fin the flesh. Għalkemm jammar f'dan il-ġisem, u Alla jużaħ dan il-ġisem, għandu bżonnu dan il-ġisem, imma jinaw inti fl-ispirtu, fil-spiritu ġifieri fin-numa bil-Grik, ħaġa waħda. Infatti, l-ispirtu tiegħi huwa issa qaddis. U ġie maqut mal-ispirtu qaddis. Infatti, li kieku l-ispirtu tiegħi ma ġiex imqaddes, ma ġiex magħmul ġdid, ma ġiex magħmul perfett. Intom tafu li kum minn wieħed minn ġdid l-ispirtu tiegħu huwa perfett? Fisser mhux ġas matur hemmhekk issa tfisser, hemmhekk tfisser literalment bla teba' u bla dnub. Dak tfisser dan. Mela jiena u inti, kull minnhom wieħed ġenwinament fil-mulej, l-ispirtu tiegħi huwa ħaġa waħda, l-istess natura, l-istess DNA, l-istess essenza tal-Alla. Imwieled minn Alla. L-ispirtu tagħna issa ġej mhux minn omok u missierek, imma ġej minn Alla. Halleluja. Morru fil-ktib ta' Ġwanni, kapitlu 3. Dawn huma kollha skritturi li juruna bl-aktar mod ċar, qed nagħmel daqsxejn recap, revision, u nfakkarkom. Ġwanni 3. Issa, ħalli ngħidha l-istatement issa, ħalli ma ninsihx. Il-Kristjan matur tinsix li inti għandek kull min verament aċċetta l-Kristu bħala s-Sidu Salvatur tiegħu, issa mhux ħanidħol fiha għax m'għandix ħin, jekk verament Ġesu sidek, x'taħseb int issa ma jiswa xejn. Xi trid int ma jiswa xejn. Għax issa hu sidek. Fejn trid tmur int, jiġifieri l-int, il-jien, għax inti ma dakx tiegħek, issa inti sirt tiegħu. F'kollox fl-erm tar-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. U jekk timxi miegħu, tgawdi dak li għandu hu. That sounds like a good exchange, that's a good opportunity. Imma Ġwanni kapitlu 3, mela min il-Kristjan matur, għandek il-Kristjan dak li għaġi ta' baby, dak li jgħidulhom karnali, kemm taqa' fil-ġisem. Jew għal-ġibdiet naturali, mhux biss qed nitkellmu għal sess, imma pereżempju wieħed taqbiżlu malajr, wieħed ipalla ħafna, mhux għax iħobb jitkellem għax huwa friendly, ma ipalla fil-voice speċjalment. Sewwa jew nkella bniedem li jagħti lilu nnifsu għad-dnub waqt li jgħid jiena nħobb il-bambin. Ftakru li l-bambin ma jeżistix. Ġesu Kristu r-Re jeżisti. Alleluja. Mela il-bniedem li verament huwa matur huwa ismawni sewwa, dak li wasal fil-mixja tiegħu mal-mulej fejn iħalli l-Ispirtu tal-Alla li permezz tal-Ispirtu tiegħu li hemm fih issa jiddomina l-erjas l-oħra tar-ruħ u tal-ġisem. Dak huwa l-persuna matura, li huwa matur, li huwa mwettaq sew. Dak huwa l-persuna li qed jimxi u qed iqarreb li jkun matur fl-erja tar-ruħ u fl-erja tal-ġisem.
Amen? Halleluja. Il-bniedem li għadu baby, għadu immatur, u ma tkunx immatur għax inti bil-fos ilek biss jinnaf sena fil-mulej ta' xina naf nis li huma snin fil-mulej u xorta għadhom jimxu bil-diapers u bil-nepis. Ġveri mhuwiex iż-żmien, it's not time that makes you mature. It's hunger and obedience. Mhuwiex il-ħin li għamlek matur, iż-żmien jew kemm ilek fil-mulej bħala kalendarju ħin. Il-bnidem li xenna għal-mulej li jitaxxaq fil-kelma tal-mulej u jobdi il-kelma tal-mulej. Iktar ma tħalli inti iktar ma tobdi, iktar il-kelma tbidlek fil-erja tal-kelma, fil-erja tal-ruħ u tal-ġisem. Allura l-bnidem matur u għadak li jissa Kristu tinsiex aħna nsejħulu renjanti. Jirrenja fil-ħajja tiegħi fl-erja tal-ħsibijiet, tad-deċiżjonijiet ta' xirrit u x'marriġ, fejn immur u fejn x'ngħid u f'manejġ. Mela il-Kristu Ġesu inħallih jirrenja fija totali. Meta jiena nasal f'dak il-punt għalkemm ma taqaf qatt tikber, imma mbagħad tibda tissejjaħ Kristjan matur. Sewwa? Halleluja. Il-bniedem li jieħu għalih fuq xejn, irid ipattija, il-sienu jew il-siena ma taqafx tpaċ fuq dik u fuq l-oħra. Il-bniedem li jaqaf affarijiet jinnaf affarijiet nubiet tal-ġisem li hemm msemmija turruna fl-iskrittura. Dak huwa bniedem li għadu karnali. Jiġifieri jimxi skont il-ġisem. Amen? Alleluja. Morru waraw daw l-iskritturi ħalli tarawhom iktar tartu tifhmhom minn tawħidkom. Mela, Ġwan 3 Ġesu vers li jgħidek lil wieħed reliġjuż. Jgħidlu hekk, Ġesu jwieġbu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx minn ġdid ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Qallu Nikodemu kif jista' wieħed jara jitwieled wara li jkun xieħ jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled. Wieġbu Ġesu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Dik il-kelma mill-ilma u l-ispirtu mhijiex jitwieled ġol ilma, jitwieled mill-ilma. Konna milna talima fuqha meta jitwieled mill-ilma bħal meta mara pregnant u waslet biex twellet x'jiġrila l-ewwel. Jinfaqala l-ilma. Taf jiġilek inti qabel ma titwieled minn ġdid inti? Jiġi l-ilma. Il-kelma l-ilma x'inhu fil-Bibja? Il-Bibja l-ilma xi kultant jirreferi għall-Ispiritu Santu, imma l-ilma hawnhekk qed jirreferi għall-kelma. Il-Bibja tgħidlek f'Efesini kapitlu 5 vers 23-24 li Kristu jaħsel il-Knisja permezz tal-ilma tal-kelma tal-Alla. Iktar ma aħna neħdu l-kelma, iktar ma nikolu l-kelma, iktar ma nidmedi tal-kelma tal-Alla, jiena ħanin niġi konsagrat. Il-bniedem li sema l-kelma, Romani kapitlu 10 vers 17, il-fidi tiġi permezz ta' smigħ u smigħ permezz tal-kelma ta' Kristu. Mela inti jiena smajna l-kelma, emminta l-Ispiritu Santu ħadem u jiena ġejt imwieled minn ġdid. Fil-Bibja, Ġenesi kapitlu 1 vers 1 sa 3, għandek Alla tkellem il-kelma, l-Ispiritu Santu ħadem mal-kelma u ġejt l-ewwel kreazzjoni. Inti l-aħħar kreazzjoni. Anzi, il-kreazzjoni ta' 8 ġurnata di kont kitkellem fuqhom. We are at the 8-day creation. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Mela. Dak li jitwieled mill-ġisem huwa ġisem vers 6 u dak li jitwieled mill-ispirtu u spirtu. La tistaġbux, la tistaġibx jekk jien ngħidlek li jeħtieġlek titwieled mill-ġdid. Morru Ġwanni kapitlu 1 issa, vers 12 malajr. Għal darboħra biex taraw daw l-iskritturi li kull min jitwieled minn Kristu issa twieled mis-sema, l-ispirtu tiegħu mis-sema, l-ispirtu tiegħu għandu d-DNA divina tal-Alla fih. Naf li hija bombastika imma hija biblika. U ma kienx l-idea ta' Gordon John Manche, kienet l-idea ta' Kristu. Alleluja. U qed ngħidha di għax hawn min jgħid imma aħna umani. Le sena ftit aħna maħniex umani. Aħna ngħixu ġisem uman imma aħna spirti. Amen. Nar il-ħadd li ġej, il-weekend li ġej, hawnhekk din il-kamra ħad tkun mimlija spirti. Wieħed jismu Mario, liħor jismu Noel, liħor jismu Mari, liħor jismu Mariella, Donatella, dak kollha spirti. Liħor jkun jismu Gordon John Manche, dak spirtu ieħor.
Amen. Tinsewx, jekk inti tħawweġ, kif tgħidha bil-Malti? Tħawweġ il xi ħadd jekk tbeżza xi ħadd, idulhom hawnhekk hawn ħafna spirti. L-ewwel wieħed huwa jien spirtu. Hallelujah. Praise God. Taf li inti d-dar tiegħek għandha l-ispirti? Mela. Il-fatt li tgħix ġo fiha int hemm l-ispirtu tiegħek. U jekk għandek lil għandek l-ispirtu tal-Alla wkoll. Hallelujah. Tenga. Mela, vers 12 isimgħu Ġwanni kapitlu 1 vers 12. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru li Alla. Ġieli smajtuni ngħidha, mhux kulħadd huwa mulet minn Alla. Mhux kulħadd huwa wilt Alla. Ħanejda bl-Ingliż għax id-dwar aħjar. Not everyone is a child of God. Everyone is a creation of God, but not everyone is a child of God. Because to be a child of God, you have to become a new creation. Amen. L-ewwel kreazzjoni ġejja minn l-ewwel Adam. It-tieni u l-kreazzjoni ġdida ġejja mit-tieni u l-aħħar Adam. Biex issalva u tidħol fis-sema u fil-ġenna inti tkun sirt kreazzjoni ġdida imwilet mit-tieni Adam, mill-aħħar Adam, Kristu Ġesu. L-ewwel Korintin kapitlu 15 vers 44 sa 48. Għall-40, amen. Mela l dawk li laqgħu il-Kristu mhux ġas semgħu bih, ma laqgħuh. Lilhom tom is-seta li jsiru li Alla ġifieri l-oħra ma kellhomx. Dawk li jemmnu f'ismu, dawn twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem, anqas mir-rieda tal-bniedem, daw twildu minn Alla. Kulħadd jgħidha wara l-Facebook, YouTube, televiżjoni jgħidha jien imwielet minn Alla. Halleluja. U jekk xi darba xi ħadd jgħidlek Alla bagħtek jgħidu kif taf. Għax veru Alla jkun bagħtek. Amen. Halleluja, thank you Jesus. Gloria al mulej, speċjalment jekk inti Kristjan, Alla vera jkun bagħtek. Gloria al mulej. Morru issa mela naraw daw l-iskritturi fuq l-Ispirtu. Efesin kapitlu 4, morru hemm malajr. Dawn huma skrituri li jinkoraġġuk. Efesin kapitlu 4, kulħadd jgħid warajja jien nħalli l-Ispirtu Santu jiddomina li ħajti permezz ta' l-Ispirtu Alla, l-Ispirtu tiegħi li jgħid fija. Jekk jien nħalli l-Ispirtu Santu jiddomina li ħajti, jiena ngħix ħajja qaddisa. Għalhekk he is Holy Spirit to make you a holy Christian. That's why he's Holy Christian and Holy Spirit. His main job is to make you holy. Amen. L-ola missjoni tal-Ispirtu Santu għalilek jagħmlek qaddis, jaqadsek. Amen. Alleluja. Mela, grazzi mulej. Efesin 4, din hija naħseb waħda mit-top skritturi favoriti tiegħi. Efesin 4 vers 24, italbuha bl-amment. Ħanejdilkom bil-Malti. Ilbsu l-bniedem il-ġdid. Ilbsu l-bniedem il-ġdid. Maħluq skont Alla. Mhux ħakku maħluq skont il-mami u d-dadi jew in-nannu. Maħluq il-bniedem ġdid skont Alla. Fil-ġustizzja din il-ħolq inti u dan huwa din il-kreż ġust qaddis. I love it in English. Put on the new man, which in the likeness of God has been created in righteousness and in holiness of truth. Meaning, my spirit is like God or like God's. And it is holy and it is just. I am the created, he is the creator. Jiena l-kreazzjoni huwa l-kreatur. Amen? Alleluja. Infatti il-kreazzjoni tiddependi mill-kreatur. L-Ispirtu tiegħi jgħix għax Alla jgħix, jiena ħaj għax Alla ħaj, jekk inqata' minn Alla immut. Adam u Eva, il-moment li inqatgħu minn Alla, mietu. Amen. Halleluja.
Kolossin kapitlu 1. Din huma dawk li jgħidulu, Kolossin kapitlu 1, daw l-iskritturi huma dawk li verament, legalment, pożizzjonalment aħna tiġà fi Kristu. Ma tista' tagħmel xejn biex takkwestom. Just tiġà dawn int min int fi Kristu. Dan huwa il-wird glorjus tiegħek fi Kristu. Dan mhux xi ħaġa li inti taħdem għaliha. Hemm affarijiet li naħdmu għalihom, jew nkella iktar milli naħdmu għalihom, inħallu l-Alla jaħdem bina, through us. Okay? Affarijiet tal-ġisem, affarijiet tal-suke, tal-ruħ. Il-ruħ għaliex, għax il-ruħ hija l-emozzjonijiet tagħna, l-immaġinazzjonijiet tagħna, il-subconscious tagħna, kif naħsbu, l-idejat tagħna, our will, ir-rida tagħna, our emotions, l-emozzjonijiet tagħna, l-idejat tagħna, dak huma parti kollha mis-suke. Hawnhekk fejn il-maġġoranza tan-nies għandhom bżonn il-fejqan. Għax inti wansi taqbad il xi ħadd u ġej minn background totalment infarrak, aħna kollha ħadd minnha m'għandu background perfett, imma mhux kulħadd għandu l-istess livell ta' tifrik. Għajna ma tiġibu għed totalment orrul, miskin jew miskina. Imma l-moment li melittu meġdid, inta għamiltu perfett fl-ispirtu. Imma x-xogħol issa fejnu? Fl-erja tas-suke. U jekk inti tgħinu jew tgħinha timmatura fl-erja fejn dak l-iskrittura tgħidlek li inti issa ġeddet il-femmiet ta' moħħok ta' ħsibietek u tibda tħalli l-Bibja, il-kelma tal-Alla u l-Ispirtu Santu jiddominawlek l-aġir tiegħek, u mbagħad il-ġisem isegwi. Għax mbagħad ikollok 2 against 1. Tifhmu? Halleluja. Kolossin kapitlu 1, Glorja lilek Ġesu, vers 20. Dawn huma dak li ngħidulu aħna what we are positionally, what we are legally. Jekk jiena miljonarju, it-tifel tiegħi jaf jew ma jafx, ħaqqu jew ma ħaqqux, għax hu mwieled minni isir awtomatikament miljonarju. Jekk jiena fqir u m'għandix laqqas biex nixi tazza teh, jaf jew ma jafx, it-tifel tiegħi bħali, għax jkun ġej minni. Dak li għandi jien jirtu hu. Dak li għandu Alla u rittu int. Alleluja. Gloria għal Ġesu. Halleluja. Għalhekk Pawlu jgħid il-wirt kbir li aħna rċevejna. Amen. Taqax f'reliġjon. Għax ir-reliġjon huwa do this, do this, do this. No. Christianity is be this. Be this. That's why Jesus said, don't try to get born again. Be born again. There's a big difference. I'm not trying to get born again. I am born again. I'm not trying to be saved. I am saved. I'm not trying to be a Christian. I am Christian. I'm not trying to be a man. I'm a man. Capish? And one of the secrets, wieħed mis-segreti huwa live who you are already in him. Għejx tiġà dak li jint fih. Kont nitkellem ma' bibtija ftit ilu, mhux l-ewwel darba tkellimta u anke ġie għamil programmi fuqha, hija l-problema number 1 fid-dinja di. Identity crisis. Raġel jekk imur għal raġel ieħor, jew raġel imur għal mara jew ħafna nisa. Jew bil-kontra, mara tmur ma' mara oħra, jew mara tmur ma' ħafna nisa, jew ħafna ġil. Il-problema mhijiex is-sess. Il-problema laqqas id-droga. Il-problema hija kriżi ta' identità. U meta inti titwilet miġdid, tintaqa' mal-Kreatur tiegħek. U tibda tiġi f'postok. Meta jgħidulek inxi ġaralek, int qajt mal-Kreatur. U sirt naf min jien once li skoprejt minnu. Hallelujah. Gloria l-mulej. Thank you, Jesus. U the sad reality hija ħafna reliġjużi dak li intom tant intom imbirkin biħaw
ħafna reliġjużi laqqas għandhom ħil tiegħu. Imma lek qegħdin hawn intom. U għalhekk qed tisimgħu biex il-mulej jużalilkom biex din il-rikkezza ta' wird glorjus tmorru tad-duħ il-ħaddieħor. Alleluja. Mela Kolossin 21, wieħed kapitlu 1 vers 20 jgħidlek. Gloria l-mulej. Ħanibda naqra minn vers 21, ta' ħani naġġi daqsxejn. Intom ukoll kontu l-bot minn Alla u għedewwa tiegħu minħabba l-ħażen ta' ħsibijietkom u għamiltkom. Kontu, kulħadd jgħid kont, mhux ħaddini kont. Immissa sirna ħbieb tiegħu. Permezz tal-mewt ta' ibnu, moti għal-mewt skont il-ġisem, biex dan iressaqna qoddimu qaddisa. Jiena nressaq li l-nifsi qoddim Alla qaddis? Le u jressaqni. U jikkwalifikani, mhux jien jikkwalifika. Aħna kollha skwalifikati, ma l-moment li tiġi lejn Kristu, Alla jikkwalifikak. U jressqek qoddimu qaddis, safi u blajb. Issa, din hija r-realtà pożizzjonali, weird, kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi, sodi bla ma titħarku mit-tama tal-Vanġelu li intom smajtu u tħabbar li l-ħlejja kollha taħt ismewiet u li tiegħu jien, Gordon John Manxe, sirt ministru. U intom. Amen. Infatti, innotaw. Il-problemi kollha u l-challenges kollha u l-isfidi kollha li tiffaċċja inti kontinwament jiġu biex jaljenawk, biex janessuk xwied kbir int għandek. Inessik minn int vera. Allura tgħidlek eqpa' sod, ibqa' sħiħ, titħarrekx. Ibqa' medita f'dawn l-affarijiet. Halleluja. Gloria l-mulej. Mela, dak huwa l-ispirtu, ir-ruħ. Morru issa Ġagbu kapitlu 1. Ġagbu kapitlu 1. Ġagbu kapitlu 1. Ġagbu kien ħu Ġesu, mhux mill-missier, ma mill-om. Eżis aħwa kattolċi, jekk intom taqraw il-Bibja u temnuha, kien unur ta' mara fil-kuntest fludi li iktar ma kellha tfal, iktar tkun imsejħa u meqjusa mbirka. Mhux bil-kontra. U l-Iskrittura titkellem li Ġesu u Marija kellha ulied oħra. Issa, tħabbix rasek. M'għandekx għalfejn titfixkel fuq għadi, għax la jekk jew ma kellix, laqqasi kellha, laqasihu, int wara wieħed biss timxi wara Ġesu. La kontra, la wara Ġagbu, la wara Ġwanni, la wara Ġuda, whatever. Wara Ġesu biss. Ġifieri jekk kellix mija, jew ma kellha xejn, irrelevanti. Imma għax l-Iskrittura tgħidha nemmen li kellha. What's the big deal? Alleluja. U mhix inqas qaddisa b'daqshekk, mhix inqas ma norajx inqas. Għamlet xogħla, idiet il-Alla l-Ministeru tal-Ħaspiċċa u llum qed tgawdi l-glorja tal-ġenna. Alleluja. Ġagbu kapitlu 1. Amen. Araw xi tgħid l-Iskrittura issa fuq rigward ir-ruħ issa. Min vers 21. Neħħu għalhekk minn fuqkom, skużi, neħħu għalhekk minn fuqkom, kull ma huwa mniġġes u kull fadal fdal ta' ħażen. Min jagħmlu dan? Min ineħħi minn fuqkom? Min? Int sada, dan int din issa xogħolok. Neħħi, mela int neħħi għalhekk minn fuqek kull ma huwa mniġġes u kull fdal ta' ħażen. U ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma mħawla fikom. Il-kelma mħawla fikom. Sewwa? Li tista' issalvalkom ruħkom. Sara ftit, issalvalna ruħna. Mela iktar ma jiena nimmedita l-kelma, naġixxi fuq il-kelma, iktar kif naħsibha, kif naġixxi u kif nitkellem. Sewwa iktar ninbidel, iktar nimmatura.
Amen. Halleluja. Imma dan issa xogħol li nagħmlu jiena nikkoopera Alla li nagħmlu jiena. Mirratta mara issa hawnhekk ħanamilkom dil-eżempju, ħarsa lejja kamera. Mela aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Mill-lat tal-ispiritu, it's a done deal. You can add nothing. Mill-lat tal-ispiritu, tiġa perfett, tiġa bla teba, tiġa bla għajb, tiġa bla dnub. Mill-lat tal-ispiritu. Mill-lat tal-ruħ, is-suke, il-ħsibijiet, l-immaġinazzjonijiet, il-feelings tiegħek, is-subconscious tiegħek, dak qed jiġi imġeddet, salvat u fi proċess ta' salvazzjoni. Dan salvat instantanju. Dan, perfect, like God. L-istess DNA Alla. Dan huwa fi proċess ta' salvazzjoni u l-ġisem għad irid jiġi salvat. All right, kellimna kif tista' tieħu ħsieb il-ġisem, issa kemm għandek fuq din il-art, imma dan il-ġisem mhuwiex ħajret is-saltna Alla, mhuwiex ħajret il-ġenna. Once li inti Alla jsejjaħlek u jagħlalek iċ-ċens, dan il-ġisem tħallih warajk u ħajamlu festa bik id-dud. ħajkun hemm party warajk, ħajamlu party. Alleluja. Praise the Lord. Ħadd tagħmel xi ħadd happy. Thank you Lord. Mbagħad aħna mmorru qalbu l-ħamrija, la safar jeklu id-dud u jkun qed jeklu lilek. It looks nice, it sounds nice. All right, mela. Filippin, le mhux Filippin, Romani kapitlu 12, morru Romani 12. Romani kapitlu 12. Vers 1. Nitlobkom l-aħwa għal ħnina Alla, offru ġisimkom, mela min joffri ġismu? Min jagħmel dan? Jien, l-ispirtu jien, Gordon John Manxejjien. L-ispirtu jien nofri ġismi b'sagrifiċċju ħaj, għaddis, mela ġismi jista' jkun għaddis. Jiena issa ngħix ġo ġisem għaddis. Xi tfisser għaddis? Jiġri għandi xi raġġiera fuq rasi. Għaddis tfisser li inti mwarrab is-segregat kompletament maqtuħ għal Alla. Dak ma tfissirx li inti ma taħroġ qatt mill-dar jew nkella tmur tingħalaq ġo xi monasteru, ma tfissirx hekk. Tfisser li inti ma tagħtix, ma tużax la ġismek. U l-ebda membru ta' ġismek jew ta' li inti ma tużax għad-dnub, ma tużhom biss għal Alla. Ġifieri tista' tibqa' xogħol, tista' tagħmel xogħolok, tista' jkollok karriera, tista' tagħmel dak kollu li Alla tista' dak li tixtieq qalbek, basta ma tidnibx. Imma ovvjament jekk Alla jgħidlek isma' jiena rridek tmur issa tmur. Jekk inti pereżempju għandek f'moħħok innaf taħdem ma' tal-fjuri, sewwa, jekk inti tħobb taħdem ma' tal-fjuri għalli qabli. No problem. Forsi m'għadha jiġi żmien u għalejlek isma' irridek imur taħdem dik il-fabrika għax għandi missjoni għalik. Anta fhem? Jew nkella jgħidlek isma' qed nippreparak biex inti tagħmel missjoni. U hawn ħafna missjonijiet tagħmel mhux biss m'hemm bżonn tagħmel l-Afrika l-missjoni għalkemm hemm bżonn ukoll l-Afrika. Imma tmur fejn tmur u tmur Alla jibatek fejn jibatek irid ikun hemm żmien ta' preparazzjoni. Amen. Don't jump the gun. Ġifieri ippreparaw sewwa f'dak li Alla għandu għalik. Glorja għal-men. Taġġilx. Darba kien hemm moħħ Arkli passer, Arkli ma nixtieqx noqgħod nistennax Ġesu dal-waqt ġej. Listen, ilhom 2000 sena jgħidu li Ġesu dal-waqt ġej. Sewwa Alla mhuwiex maġġel. Alla anke jekk ħajġi għada u probabbli lilek mhux ħajorik. Għax Alla jgħid li ħallema, il-Kristu jgħidilna ħadd ma jaf il-ġurnata wissija. Mela jekk ġej għada u llum il-mula għallek mur Bible College, mur Bible College. Imma ġej għada, mur Bible College. Għax inti l-importanti huwa li jsibek ubbidjenti, mhux isibek l-Afrika. U jekk għallek Alla mur aħsel l-art tal-Knisja. Mur naħsel għas kemm hemm mitlu fina hemmhekk l-Afrika. F'xekk jien, mur aħsel l-art tal-Knisja. Inti tissib Alla jrid isibek ubbidjenti. Mux tagħmel xi ħaġa li tidher sabiħ għalik, l-importanti li inti toġob lilu, mhux toġob il-ġisem jew tagħmel xi ħaġa li qed tifhmu? Halleluja. Praise God. Grazzi Ġesu. Alla jgħidha fl-Iskrittura jiena ma rridx is-sagrifiċċju tiegħek. Jiena rrid l-obbedjenza. U iktar ma tobdi, iktar toġob l-Alla u iktar timmatura.
Amen. U Alla aktar jista' jużak. Mhux iħobbok iktar, jista' biss jużak iktar biss. Iħobbok l-istess. Inti ma tista' tagħmel xejn biex Alla jħobbok iktar. Xejn, zero. Li tista' tagħmel inti tista' tikber fl-għarfien ta' kemm Alla jħobbok. Hemmhekk iva, tibqa' tikber. Sewwa, imma iktar ma tobdi, iktar ma tikkopra malla, iktar tgawdi mill-imħabba li għandu għalik. Allora, jekk inti tkun disobbedjenti, ovvjament ħadd tibda tħossok ħażin. Infatti dak huwa li għamilek id-dnub ta'. Infatti, pereżempju, dal-aħħar persi kienna l-kors tal-fejqan. Waħda mill-mistoqsijiet li jekk id-dnub jistax ikun taxkil għal-fejqan. As-saċ mhux id-dnub per se għalkemm hemm xi veritajiet, imma li jiġri hija l-bniedem il-Kristjan, meta Kristjan mhux qed jimxi mal-mulej, mhux id-dnub per se ikun il-hindrance tiegħu per se huwa li hu ma jkollux konfidenza quddiem Alla. Għax inti id-dnub x'jagħmilek? Ikissilek il-konfidenza tiegħek quddiem il-mulej. Allura mbagħad inti kif tittoġob Alla bil-fidi? Jekk inti m'għandekx fidi. Il-kelma konfidenza tfisser konfede bil-fidi. Għalhekk inti jaqbilek timxi mal-mulej, jekk tiżbalja erġa' qum u daqshekk indel. Halleluja. Imma mhux għax pereżempju pers li naf li hawn xi aħwaġi li jużawhax, sister, ma fiqx għax għandek xi dnub. Le, dik tiżawix. Ma naqbes suġġett ieħor. Imma jekk hemm sister jew brother, jew jien pereżempju, u żbaljajt, għax pereżempju fteħed xi bin qabli mhux id-dnub li qed iwaqqafni li ma nirċievi, imma in-nuqqas ta' issa fidi li jien għandi m'għandix qudiem il-mulej. Għax issa jien ħossni kondemd. Mhux Alla tikkondannani, id-dnub tiegħi li għamilt, avolja ħaveruli. Nibda nħossni ħażin biha nnifsi. Sewwa, u jiena rrid nidħol qudiem il-mulej bil-fidi. Anyway, quick side trip and back online. Hallelujah. Mela, vers 1, nitlobkom l-aħwa għal-ħnina Alla offru ġisimkom sagrifiċċju ħaj għaddis joġob il-Alla. Mela Alla huwa interessat ukoll f'ġismek. Jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġri ta' fehmitkom mela xiri tista' mill-erja tar-ruħ tajaj li jiena niġġedded kuljum, għalhekk importanti taqra l-Bibja kuljum. Fis-Salmi kapitlu 1 jgħidlek immeded tal-kelma tiegħu lejl u nar biex inti kull ma tagħmel ikollok suċċess fih. Amen. Halleluja. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' fehmitkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rida Alla. X'inhu tajjeb li joġbu u x'inhu perfett. Mela l-mulej hawnhekk qed jgħid in-nies imgħu intom tistgħu tikbru timmaturaw billi intom iktar ma taqraw il-kelma timmedita l-kelma Alla, inti ħassir taf ir-rida Alla, jekk isir taf tagħmel ir-rida Alla, taf x'inhi r-rida Alla u tagħmilha u twettaqa u inti ħatikber u l-fema tiegħek tibda tiġġedded u tibda timmatura. Alleluja, glorja l-mulej. Amen. Morru fil-ktib ta' l-ewwel Pietru kapitlu 2. L-ewwel Pietru 2. Vers 1, isimgħu għadi. Once li insalvat, issa tikber. Billi tixrob ħafna ħalib. Mhux tal-benna, tal-bibja. Isimgħu. Warbu mela l-bot minnkom kull ħażen u kull min jagħmlu dan? Jiena rrid inwarbu dan. Warbu l-wiġ biħor u lejra ta' kull xorta u ta' tqasqis. Jekk ħafna Kristjani japplikaw din l-iskrittura u jkonna revival. Halleluja. Bħal trabi ta' twelid, ixxen u għal-ħalib safi. Il-kelma Alla. Il-ħalib tar-ruħ. Smajtu da? Li bih tikbru sa ma taslu għas-salvazzjoni. Jon kella verżjoni oħra tgħid, bih tikbru once li intom salvati, jew inkom bih tikbru fis-salvazzjoni tagħkom. Dik tfisser. Hallelujah. Desire the pure milk of the word so that by it you may grow. Once you are saved, you are growing now. You're growing. Ma not fl-imma jarjat nikber, fil-spiritu jew fil-ruħ? Fil-ruħ, għax fil-spiritu tiġa perfett. Amen? Għed nikber fil-erja ta' kif nifima, ta' kif nara l-affarijiet, kif għandi nitkellem, kif naġixxi. L-immaġinazzjoni tiegħi, l-emozzjoni tiegħi jibdew jimmaturaw, jibdew jimmoldjaw. Alleluja. Grazzi Ġesu. Amen.
Mela, ħamorru għal-ġisem issa. L-iktar ħaġa li tintaqa' magħha kuljum, kull filgħodu kif tqum. Grazzi Ġesu. Morru fit-tieni Ġwanni. Anzi t-tielet Ġwanni. Tielet Ġwanni? Thank you Lord. Ħalli nagħlqu dan il-kapitlu issa. Tielet Ġwanni kapitlu 1, huwa kapitlu 1 bissem. Vers 2, dan huwa Ġwanni, nħobb ngħidha di Ġwanni, dak li kien jgħidulu the beloved of the Lord, l-iktar wieħed li kien il-biraħ qed nara the chosen one. Alleluja. U Ġesu, meta l-episodju wieħed jgħid iġiblek Ġwanni qed jikteb l-istejjer qed jieħu ħalli ma jintesewx ovvjament dak kollu li Ġesu għamel. U Alla jiena dak li wieħed l-iktar li ħabbni Ġesu qal, Ġwanni kien jgħid, jien l-iktar wieħed li ħabbni. Imma oġobni kif għamluh il-film. U Marija qaltlu dak inti tgħidu l-ħin kollu għax mid-dera inti l-iktar wieħed kellek bżonn tgħidha dik. Imma Ġesu ħabbel kulħadd l-istess. Bħat tfal tiegħi xi kultant jew wieħed jew ieħor jgħidli, Daddy, whom do you love the most? Għaliex għandek it-tisasini, jiena magħkom niġixxi l-istess it-tnejn. Jekk nagħti one lilek, nagħti one lil ieħor. Jekk nagħti punishment lilek, wispa li ieħor jaqlaq ħawol. Jekk nagħti ħag lilek, naħadini ħag naġġi xi gol. Għaliex importanti inti tkun taf li nħobbok pereżempju iktar lilek. Meta fil-veru sens tal-kelma ma nħobbok iktar lilek. Nħobbkom l-istess għax intom it-tnejn uliedi. Imma hawn nies li għandhom bżonn jisimgħu li Alla jħobbni iktar lili. Issa, on a side parenthesis, God loves everyone equal. But not everyone loves God equally. God loves us all equally, but not everyone loves God equally. And the one who loves God more experiences God more. U minu ħobb l-Alla iktar, jesperjenza l-Alla iktar. Ma mhux għax Alla jħobb xi ħadd iktar partikolari. Alla jħobbna kollha, kif jista' jkun ma jħobbniex? Diġà għalik biss, tal-ibnu, kemm jista' jħobbok iktar minn hekk? Għalik biss, u dan għamlu meta kont għadek l-ħadu tiegħu, mhux meta kont qed tagħmel affarijiet sew. Imma meta inti tibda tħobbu lil Alla, tibda tesperjenza aktar minnu f'ħajtek. Alleluja. Aziz nitlob lil Alla biex ikollox isimgħu għadi, Aziz, nitlob lil Alla li kollox iburlek tajjeb u tkun b'saħħtek. Bl-istess bħalma insa jertajja fruħek. Mela xe tgħidin hawnhekk, iktar ma nikber issa tajja fruħi, iktar ħammur tajjeb ukoll f'ġismi. Mela l-kelma tal-Alla ħad affettwani fl-ispirtu li bija twelid mill-ġdid. Fir-ruħ u jekk jiena nitma' li nifsi l-kelma tal-Alla kuljum naġixxi fuqha, taf min ħajgawdi? Ġismi. Ħajgawdi ġismi. U hawnhekk din l-iskrittura hija ċarissima li Alla jridek li inti tkun sħiħ b'saħħtek fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Imqaddes fir-ruħ u fil-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. U din hija rreda tal-Alla għalik. Halleluja. Glorja lil Bolej. Per eżempju, jekk aħna tiftakru meta il-ġimgħa l-oħra tkellimna jew ġimgħa ta' qabel fuq il-ġisem. U Alla huwa dak li krea l-ġismek. Alla huwa dak li għażel il-ġismek. Għażel il-ġismek biex hu jgħammar fih. Fit-Testament tal-qadim kienu jibnilu tempji jew tabernakli. Illum int it-tabernaklu. Għall-eżis kattolċi l-iskrittura tgħidlek Kolossin 1 vers 26 sa 27-28 tgħidlek Kristu fik mhux qed nipprova ninsulenta lil ħadd. Mhux Kristu ġo kaxxa. Laqas Kristu ġo kwadru jew Kristu ġo statwa. Kristu fik it-tama tal-glorja tagħna. Kristu fija, Kristu fik. U fija fl-imerja, number 1 fl-ispirtu żgur. Imma jekk jiena matura nimxi mal-kelma tal-Alla, Kristu fija fl-ispirtu, fir-ruħ u fuq il-ġisem. Għalhekk Ġesu jgħidilna, intom l-intom tiegħi middu jdejkom fuq il-morda. U mhux tagħmlu xi talba ta' treddin ta' jew tagħmlu xi sija taqbżu titredu tajtu terqu. Le, middidek fuq il-morda u daw fiqu. Imma meta tmissu, mhux inti biss ma tmissu, kun tmissu Alla.
Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela llum Kristu Alla divin jammar fl-ispirtu ikkreat minnu divin li jammar fija tiegħi. Grazzi Ġesu. Gloria li lek mula qaddis. Mela Alla għamel ġismek, ikkrealek il-ġismek, Alla għażel il-ġismek biex jammar fik, Alla jħobbok, mux bis fl-ispirtu, jħobbok koll il-ġisem tijak. Għalek meta ħana nitħolbu għal-morda ifiqu, għalix? Kikej l jina li il-morda mux morda mux xadan ħobbok kivint, kontat, għod kont kent kivint. Le, Alla jħobbok u jrid li inti ġismek ikun infejjaq. U provdilna l-fejqan fil-pat, fil-fidwa ta' Sidna Ġesu Kristu. Jħobbok fil-ġisem ukoll, Alla għandu pjana għalik inkluż l-erja ta' ġismek. Morru ħanurikom skrittura diġà rajni għad-darba l-oħra ma ħanaraw malaj. L-ewwel Korinti, morru hemmhekk. Kapitlu 6. Għandkom tkunu tafu għablamment, vers 17 di, jisimaw, kemm sabiħa. Għanna wkoll l-ewwel Korinti kapitlu 3 vers 16 u 17, jisimaw di. Ma tafux vers 17. Li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu? Ma sena ftit, mhux biss issa l-Ispiritu tiegħi, anka ġismi huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Għalhekk ħanerġa' ngħidha qed ta' fil-weekend li għadda u naf li hawn min forsi ħajħossu nervuż. Issa, mhux qed ngħidlek li ħadd intilef b'daqshekk. Imma jekk inti ta' Kristu u jekk din temmina l-kelma talla li inti ġismek huwa vera ta' Kristu, tagħmillu xejn il-ġismek mingħajr il-permess ta' Kristu. Għax ġismek mhux tiegħek. La ittaqbu, la taħarqu, la toqgħod taqtaw, u laqqas ponġi toqgħod pinġi fuq, jekk fil-każ m'għandekx jekk inti tħobb tam tpiġġi. Sewwa, mur ixtri drawing board. Għax għaw bosta anke hekk imsejħa Kristjani li xorta Alla mħobbhom u ħajsalvaw jekk għandhom il-Kristu vera. Li meta nħares lehom Isom, qed inħares li jinnaf il-Kappella Sistina minn flok qed inħares li ħija fi Kristu. Għax saru tatu minn fuq żisfel. Sewwa, il-Kappella Sistina sabiħa. Let it be a kappella bisim. Sewwa, u jien ma nemminx, issa minnu Kristjan tiġa lest tiġettilkom di, minn tiġa għamilhom. Imma tiġix tgħidli jew tbella li ras bil-labra li Kristu qallek biex tagħmel tatuta. Ma qallek biex tagħmel il-Juventus gol, jew il-Liverpool, jew il-Leeds, jew il-Milan. Ħallina żiebi. Sewwa, imma u l-biċċa xogħol hija di, hemmhekk jidħol id-dnub, għax id-dnub huwa dak kollu li inti ma tistax timmaġina li Kristu jagħmel. Isir dnub. Ara, għal dawk li intom xi kultant jibgħatu li jgħidu li passer din dnub. Ħaġa waħda ngħidlek, tista' timmaġina Ġesu jagħmelha? Jekk le mela huwa dnub. Amen. Passer, nixin għamel tatu, Ġesu, taħseb li huwa dnub? Jekk inti timmaġina li Ġesu jagħmel tatu, mur għamilha. Ma jiena ma jistax nimmaġina Ġesu li issa l-Iskrittura tgħidli li ġismu m'għadux tiegħi, ġismi m'għadux tiegħi, imissa ġismi sar tal-Ispiritu Santu u li hu jammar fija u Alla jgħidli glorifika lill-Alla permezz ta' ġismek. Mela mhux permezz tal-Ispiritu biss. Ma issa nista' nglorifika l-Alla anke fil-ġisem. Halleluja. U tiġi rebellioni u diżobbedjenza jekk inti taf li Alla ma jridhomx u tmur tagħmlu, hemmhekk issa jsir dnub. Hemmhekk iva jsir dnub. Amen. Għal min għamlu bħal kull nobi ieħor, hemm il-maħfra tal-mulej. Alleluja. Ma tafux li intom xtaqkom infuskom u bil-għoli kontu mixtrija mela tuġieħ l-Alla permezz ta' ġisimkom. Għawaħwa li għandhom it-tatu ma ġew hekk lejn il-mulej. Dik nifhimha. U by the way, għal dawk li intom forsi għandhom it-tatu, mhux qed ngħidilkom li intom ħadd intil forsi għandkom it-tatu, ovvjament. Għal darba oħra l-ġisem ma jridx li salna tella. Però naf min mort mirgolus li anke Alla neħħilhom it-tatus.
Mela, Alla xi ħaġa impossibbli. Alla jħassar id-dnub, ma jistax jħassar naqrinka. Amen. Imma, ovvjament, qabli wkoll Alla minn dak li inti jaffixtu fattart fil-passat, Alla jdawru għal-ġid tal-Vanġelu għax qabli xi ħadd li għandu tatu, jarak li lebit tatu qabli kelme, kulli li forsi ma jkallimniex, għax jara kemm hu puli bl-ingravatu. Sarħila li jiena m'għandix problema jitkellem ma' nies li għandhom bit-tatu. Qed ngħidilkom sempliċement għal min qed jgħix ħajja qaddisa konsagrata għal Alla. Amen. Naf aħwa li huma artisti bravi u naf li għamlu huma bravi fit-tatu. Naf li jkollhom kun konflitt issa, x'ħad għamel? I'm aware it's a conflict. Ibda mill penġija fuq pitturi minn fuq in-nies. Alleluja, jiena nħobba l-pittura, għandi pittura. Praise the Lord, praise God, thank you Jesus. Jew kellek tħobb il-ġilda fil-każ ibda il-ġilud tal-annimali waqt il-bitter fuq. Just some thoughts for food for thought. Amen, gloria al-mulej. Immisimawna, ħana nurikom xi ħaġa. Fil-ktib ta' Mattew kapitlu 6, vers 22, tgħidlek li l-għajnejn tagħna ta' daw il-ġisem huma it-tieqa tar-ruħ tagħna. Ġieli ħaristu lejn xi ħadd u minn għajnihom tarhom li they're dark on the inside? Jew bil-kontra. Għandhom id-dawl tal-Alla f'għajnihom id-dawl tal-Alla. Xi ħaġa interessanti fil-ktib tas-Salmi, u postijiet oħra anke proverbi. Per eżempju, ħanorikom skrittura waħda, morru fil-ktib tan-numri. Numri 6. Kien hemm vers tafuha dik it-talba li ngħidu, dik li jgħidu l-Aaronic blessing, iħares lek il-bulej bimħabtu u jagħtik is-slim. Issa bl-Ingliż jgħidlek the Lord bless you, the Lord make his face to shine upon you, may the Lord's countenance be upon you. Iħares lek biħnina. Dik il-kelma countenance bl-Ingliż tfisser jew tindika li d-dawl tal-Alla ikun fuqek. Il-favur tal-Alla ikun fuqek. Għal xi xed inti sejjaħ dan? Għaliex id-dnub, meta bniedem jagħti ħajtu għad-dnub, jaffettwalek ukoll ġismek. Id-dnub mhux biss jaffettwalek lir-ruħ tiegħek jew l-ispirtu tiegħek, jaffettwalek ġismek. Infatti fis-Salmi 38, vers 4, is-Salmis mela Psalm 38 vers 4 minn għandu bil-Bibja bil-Malti, minn għandu bl-Ingliż vers 3, David jgħid li minħabba d-dnubiet tiegħi ġismi marat. Issa, kif tista' timrat? Number 1, ħanieħdu l-ovvja. Jekk jiena nieħu droga li huwa dnub, ħajmaradni. Jekk jiena nsir qisni ċumnija ta' sigaretti, ħajmaradni. Jekk jiena nkun alkoholiku, ħajmaradni. Dak huma mela dawk diġà għandek tliet vizzji li huma minn infushom marradiji. Kif tgħidha bil-Malti marradiji? Imardek, imarduk. Mela dak huwa parti li inti tagħmel dnub, qed tidneb kontra Alla u qed tidneb kontra dik innifsek. Issa jekk inti Kristjan u għandek daw il-vizzi, anke forsi dawk li għadhom jgħidu li huma Kristjani u jiġru l-ewwel hemm bħal fnik jagħmlu sess. Number 1, għodu attenti, għax daw id-dnub mux biss imardek fil-ġisem, imma jekk tmut tispiċċa tmur l-infern. Tintilef. Imma d-dnub imardek ukoll. Imardek fil-ġisem, letteralment. Għax inti ma tistax ikollok konfidenza spirituali qudiem il-mulej, jew nkella konfidenza qudiem id-demonju biex jitlab kontra d-demonju. Meta inti kont qed tagħmilha miegħu il-bieraħ, da bħal pulizija li ma jistax jirresta lil wieħed bid-drogi meta l-bieraħ mar jixtri drogi minn għandu. Qed tifhem? Allura d-dnub, apparti li inti tidneb kontra Alla, tkun qed tidneb kontra dik innifsek. Qed tikkontribwixxi għalik innifsek biex teqreg lilek innifsek. U għalhekk Alla ma jixtieqniex li aħna
nagħtu dal-ġisem u nużaw il-membri ta' din il-ġisem għad-dnub. Ma nafx jekk intomx forsi meta li intom il-mulej issa fil-mulej, meta aħna nidimbu ħafna midrabi, tibda tħossok ħażin, imtaqqal. Isimgħuni aħwa, Kristjan, jekk inti tisma' dal-messaġġ u tgħid li pastor jiena dnibtu tinħossni ħażin u ma rridx u tinħossni l-mulej ma rridx jaf bija jew mhux ħajaħfilli jew ma rridx inħossni ipokritu jekk niġi l-fellowship, isma' il-mulej jaħfillek, anzi il-mulej tiġi ħafillek. U l-mulej xorta jħobbok u l-ħabba tiegħu ma tbiddilx lejk u minn hemm fi Ġesu Kristu indem minnu bita kurċi fil-maħfra sa stess għax inkella ħadd tifesta lid-demonju. Alla jħossu mnikket mela le, bħala missiera jekk jiena nara lillu li di jiżbaljaw mnikket, imma mhux ħaniġħad illu li di. Sewwa, u jekk jiena naf jekk nara lill-ibni qed jagħmel xi ħaġa mhux li missa dejjaq lili biha, imma teweġġa lilu nnifsu biha, ħaweġġa, jiddispjaċini. Imma jekk jiġi għandi mhux ngħidlu itlaqlem, ngħidlu jalaw ejja. Sewwa, issa Alla l-missier li huwa missier perfett ħafna iktar minni. Hello. Żgur mhux ħajġħdek lilek għalhekk il-mulej jgħidlek qatt ma ħajġħad ħadd, dawk kollha li jiġu għandu qatt ma jġħodhom il-mulej. U jekk inti xi Kristjan li forsi jerġa' jitwaqgħu f'xi vizzju jew droga, jew sess, jew sigaretti, jew alkohol, jew whatever, u minn hemm fi Ġesu Kristu u għasa jiġri lejn il-mulej. Halleluja! Għax Alla mhux kontra tiegħek, Alla huwa favur tiegħek, huwa x-xitan li rid iżommok marbut u fi Ġesu Kristu tinħall issa stess. In Jesus' name. Hallelujah. Grazzi mule qaddis. Għalhekk jeżis aħwa, dal-messaġġ illum, per eżempju, irid inkoraġġikom, Alla jħobbok fil-ispirtu, Alla jħobbok ir-ruħ u Alla jħobbok fil-ġisem biex inti tkun persuna imqaddes, ikkonsagrat u mimlija u mfawra b'Alla. Alleluja. Ħanaqraw l-aħħar passaġġ, l-ewwel morru ktib ta' Romani. U netolbu malajr. Romani kapitlu 6 morru hemm malajr. Romani 6. Isma'u x'jgħid Pawlu l-Apostlu. X'ingħid mela vers wieħed. Nibqgħu fid-dnub biex doktor il-grazzja? U żgur li le. Immaġina kif jiena jista' jkolli l-konfidenza quddiem il-mulej. U quddiem l-għadu. Kif jiena semmur niktar nintlob għal f'morda. Mux għax Alla ma jismanix, mux għax il-bniedem li qed nitlob għalih qabel ma jirċivix, imma jien m'għandix konfidenza. Dak id-dnub x'jagħmellek? Apparti li jkissillek dik ix-xirka ħelwa li għandek malla, jkissillek il-konfidenza tiegħek. U jiena inti ma nistax nifaċċjaw l-għadu bla konfidenza. Jiena nifaċċja l-għadu minn li balla. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'ngħidu mela nibqgħu fid-dnub biex doktor il-grazzja? Ma jkun qatt. Aħna li mitna d-dnub kif nistgħu ngħixu fih? Ma tafux li aħna l-koll tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu. Infinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija sabiex kif Kristu kien mqajjem minn imwiet permezz tal-qawwa glorjuż tal-missier. Hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Għadawk li għadkom ma tammittux, itamdu. Fl-ewwel ġimgħa ta' Mejju ħanamlu l-mamudija, tamdu. Ejjew ħad itamdu fi Ġesu Kristu. Hekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ il tiegħu. Jekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna sallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem, jiġifieri biex il-ġisem dan il-ġisem ma jkollux iktar b'saħħtu saħħa fid-dnub biex issa dan il-ġisem jaqdi lil Alla. Sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jon kella issa dnub m'għandux iktar ħakma fuqu. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu għamel l-imwiet ma jmux aktar. Il-mewt m'għandix għada taħkem fuqu. U li miet mid-darba l-dejjem għad-dnub u wissa li qiegħed jgħix għal Alla. Ekku kol intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnubiet. Jew għad-dnub. Mela niftakkar jiena mitt għad-dnub. Alleluja, biex id-dnub ma jkollux iktar ħakma u seta fuqi. Issa, ikollu tentazzjoni? Iva, anke Kristu kellu tentazzjoni. Imma kien kapaċi jgħid le. Jekk tiġi tentazzjoni tħossokx ħażin. Tentazzjoni għadha mhix tiegħek. Jekk jiġi ħabbatlek xi ħadd wara l-bib. Sakemm ma ftaħlux għadu wara l-bib. Ma daħħaltux ġewwa. Mela, it-tentazzjoni tista' tiġi mela le.
Infatti ħadeġi. U t-tentazzjoni tiegħi u tiegħek ħajkunu differenti. Għax it-tentazzjoni jisimha Eġittu, fejn konna qabel. Mhux kulħadd kien jgħix l-istess Eġittu. Imma l-Eġittu jiġi ħabbatli. Imma sakemm għadu biss ħabbat, għada barra. Jekk tiftaħlu l-bib, jidħol ġewwa. Mela tiġi t-tentazzjoni, ħalli ħabbat. U l-luminat għandna l-awtorità fuqha f'isem Kristu ngħidilha tlaq il-barra. F'isem Ġesu Kristu. Hallelujah. Wrong door, you are knocking the wrong door. Hallelujah. Ekk intom ukoll għandkom tqisu biseta nilkom meta tiġi tentazzjoni mhux ħalqek li minn hemm u bda ddikjara l-kelma talla huwa awtorità kontra dak l-ispirtu jew tentazzjoni li tiġi kontra tiegħek f'isem Kristu. Never fight Goliath with your mouth shut. You must speak the word of God. Ekk ukoll intkom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtina dnub iżda ħajjina l-Alla fi Kristu Ġesu. Tħallux mela dnub. Isaltan fuq dan il-ġisem tagħkom. Jiena għand il-qawwa biex ma nħallix id-dnub isaltan fuq dan il-ġisem. Halleluja, li jmutu toqgħodu għal ġibdi tiegħu anqas ma għandkom tħallu l-membri ta' ġisimkom. Sew jew membru sesswali, jew membru dan il-lilsien li jagħmel ħafna ħsara. Jew il-membru tal-widna, ħanara xqalu l-aħħar, dal-aħħar, xqalu fuq il-passer, xqal dik u xqalet l-oħra. Għodu attenti, il-membri ta'kom għazzuhom. Amen? Il-membri ta'kom għodda biex tamlu l-ħazena s-servis tad-dub, imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt għal-ħajja ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tamlu t-tajjeb għas-servis tal-Alla għal ġustizzja tagħkom għax lilkom id-dnub m'għandux iktar jaħkimkom. M'għandux iktar seta' fuqkom. La darba intom xtejxu taħt il-liġi, immissa aħna ngħixu taħt il-grazzja. Halleluja. Ejn tolbu flimkien grazzi Ġessu. Mule qaddis tolbu bija, qaddis ingrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjak li inti tħobbni, ti interessak fija, inti tqaddisni, inti fdejtni fil-spiritu, fil-ruħu, fil-ġisem. Nirringrazzjak mule qaddis li kull membru ta' ġismi u anka ruħi ħsibijiet l-emozjonijiet tiegħi huma konsagrati għalik mule qaddis. U llum jiena mulej bil-volontà tiegħi jrid inħalli l-Ispiritu Santu jiddominani mill-Ispiritu tiegħi fir-ruħ u fil-ġisem biex il-membri kollha ta' ġismi ruħi ħsibijiet l-emozjoni tiegħi u l-immaġinazzjoni tiegħi mulej wkoll ma' l-Ispiritu tiegħi jiena naqdi lil mulej. Halleluja! U nkun ippreżentat lil Ġesu Kristu. Imqaddes mingħajr ma nkun mittifes fl-ebda erja biex bekk nagħti glorja lill-Alla Sidi, lil-Sidi Ġesu Kristu. Grazzi mulej li fdini bid-dem qaddis tiegħu u mulej qaddisni bil-Ispiritu Santu għal glorja tiegħek missier. Halleluja. Amen. Sekk inti qed tisma' dan il-programm, dan il-messaġġ u llum għall-ewwel darba tixtieq ħajtek il-Ġesu Kristu dan huwa ċans tiegħek. Jekk inti konċi darba timxi mal-mulej, jekk waqgħid fid-dnub, il-mulej qiegħed iqawwed isejjaħ li jgħidlek ibni qum. Binti qum! Halleluja! Għax il-mulej mhux kontra tiegħek, il-mulej ma qatax qalbu minnek, għandek arġa' qum u bda mill-bidu f'isem Ġesu Kristu. U l-mulej ma teħfilek nubitek mhux ħaqgħod ifakkarhomlok. Tas li kieku qatt ma milt wieħed minnhom. Glorja l-mulej. Iklob li talba wajaj minn qalbek, jgħidlu qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Mulej jiena niġi lura lej id-dar tiegħek missier. Mulej jiena bħal dak li ben ħali, bħal dik il-bint il-ħalja li mulej tlaqt mid-dar il-missier li jiena abbandonajtek, jiena waqgħid fid-dnub mulej u fil-ħażen. Imminti mulej sejjaħ li u s-sejħa tiegħek tal-imħabba tiegħek hija akbar minn kull ħakma tad-dnub fuq ħajti. Illum inkisser il-ħakma tad-dnub fuq ħajti mulej Ġesu. U nerġa' lejk mulej Ġesu b'qalbi kollha. Inti s-Sid tiegħi, inti s-Salvatur tiegħi, inti l-mulej tiegħi. Nagħti glorja mulej li salvajtni, li inti fdejtni u mulej grazzi li inti ħlistni minn kull ħakma tal-għadu minn fuq ħajti f'isem Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek missier. Amen. Jekk inti għeddik it-talba, insalvat, inti tal-mulej, l-Ispirtu tal-Alla jaħdem fik, inkoraġġik il-weekend li ġej ejjana għatmana, glorja l-mulej nintaqgħu hawnhekk aħna kull nhar terba' u nhar fis-seba ta' filgħaxija, il-ħadd filgħodu fl-10 ta' filgħodu, ejja hawnhekk kummana, ejja faħħar il-mulej ejja esperjenza l-qawwa tal-Alla ta' Ġesu Kristu ħaj għall glorja tiegħek missier. Narawkom, grazzi tal-li kontu magħna.